in-nies għadhom jiftakruni. Jiena jitkellmu ħafna miegħi, jiftħu qalbhom miegħi u noqgħod nismagħhom għaliex in-nies iridu min jismagħhom. U l-affarijiet li jgħiduli jiftakru affarijiet aħjar milli kienu llum. Imma fl-istess kien jistennew u anki nagħmluhom il-kuraġġ illi aħna jekk naħdmu l-kol flimkien hemm it-tama li l-affarijiet jistgħu jitranġaw. Imma li tismu importanti, imma finalment in-nies qed jitolbu soluzzjonijiet. X'inhu huma s-soluzzjonijiet fl-opinjoni tiegħek x'għandhom ikunu soluzzjonijiet għall-problemi li qed jiffaċċja pajjiżna? L-aktar problemi u l-aktar soluzzjonijiet li qed ifittxu n-nies huwa illi ikun hawn serħan il-moħħ fejn biex ngħidu jidħol l-għajxin tal-ħajja, jidħol ukoll fejn jidħol ukoll is-soluzzjonijiet għall-impjiegi, anki fejn tidħol ukoll l-edukazzjoni, fejn tidħol is-saħħa, jitkellmulek ukoll dwar l-ambjent u anki hemm il-problema l-oħra li qed tinkwetahom ħafna dwar l-immigrazzjoni illegali. Dawn huma fatturi importanti li jitkellmu dwarhom in-nies. U dawn il-fatturi kif tista' tindirizzhom jekk tkun eletta fil-Parlament Ewropew flimkien miegħek it-tim Laburista? Ara, jiena qiegħda ngħid hekk. Jiena rrid nagħmilha ċara li hemm differenza bejn il-gvern u l-oppożizzjoni. Li tkun fil-gvern inti allura għandek ukoll l-għażla biex ngħidlek u għandek ukoll id-dmir illi tapplika biex tieħu l-fondi mingħand l-Unjoni Ewropea. Aħna bħala membri parlamentari fl-Unjoni Ewropea huwa id-dmir tagħna li nassu illi dan il-gvern ma jitlifx dawn il-fondi. Allura dak ukoll diġà huwa xogħol importanti illi wieħed irid jagħmel hemmhekk ħiltu u joqgħod b'seba' għajnejn għal dak kollu li jkun qed jiġri madwaru. Ma taħsibx li huwa żball li jekk inħarsu lejn l-Unjoni Ewropea jekk inħarsu lejn l-Unjoni Ewropea ħarsu biss li in termini anke lajt termini ta' fondi, ġifieri. Il-mentalità Ewropea hija ferm aktar il-bot minn hekk. Ħanajdlek, l-ewwel ħaġa aħna rridu illi aħna qegħdin fl-Unjoni Ewropea biex naqsmu ma' ħadd ieħor. Mela importanti dak li hu tagħna rriduh. Jiena ftakar xallon li ġejja Ma' flus, ġifieri tajli? Mhux flus biss, imma flus huwa importanti għax aħna llum il-ġurnata qegħdin naraw. Ħalli ngħidu s-sitwazzjoni kollha kif hija bħalissa. Qegħdin naraw aħna illi dak kollu madwarna jekk nitkellmu fuq il-bażi ekonomika, di qegħdin narawha li qiegħda tixxotta. Allura aħna rridu nmorru hemmhekk u naraw ukoll kemm jista' jkun kif se nħajru lil ħaddieħor jiġi jinvesti lejn Malta. Dan huwa xogħol ewlieni primarju tal-Gvern, imma aħna rridu nkunu hemmhekk. Meta tajt aħna l-Ewroparlamentari. L-Ewroparlamentari qiegħda ngħid żgur li aħna qegħdin hemmhekk jekk ikun hemm l-opportunitajiet, aħna kemm jista' jkun dawn l-opportunitajiet naħtfuhom biex inġibuhom lejn Malta, allura x'inti xi tkun qed tagħmel hemmhekk. Illum Marija qiegħda tmexxi kulleġġ li wafqet flimkien mal-Imam Mohammed El Sadi 11-il sena ilu. Dan il-kulleġġ Marja Malbatul huwa uniku fid-dinja għax waqt li jħaddam fih studenti Musulmani, il-kap tiegħu hija Nisranija. Mhux biss kemm headmistress bħal ħafna headmistresses oħra, ħarġet din l-innovazzjoni sar issa l-impenn tagħha u l-adventure spirit tagħha issa qiegħed fuq affarijiet serja. Min kien ħajjissogra jipprova jwaqqaf skola hawn Malta Iżlamika bl-insara brazzet simħaltin, ħaġa li inti tajt trid tkun ittrenjat biex tagħmilha. Marja ma kienx ittrenjata, imma daħlet għalija u ilha 10 snin tmexxiha. Dan il-kulleġġ jiġbor fih kemm il-livell primarju kif ukoll dak sekondarju. L-allima huma ta' reliġjonijiet differenti, jiġifieri Nsara u Musulmani. U huma xempju ta' tolleranza mħabba u rispett reċiproku bejn reliġjonijiet u kulturi differenti. F'intervista li jagħmel l-eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Pawlu Cremona wara li jagħmel żjara fl-iskola stqar. Jekk aħna f'Malta naħdmu flimkien u nippruvaw ninfluwenzaw ir-reliġjonijiet reċiproku tagħna, inkunu qegħdin nagħmlu ħafna ġid u nkunu ta' eżempju anke jekk pajjiżna huwa żgħir biex intaffu problemi li saħansitra jeżistu f'partijiet oħra tad-dinja. Illum dan il-kulleġġ kiseb għarfien mhux biss f'pajjiżi Arab, iżda saħansitra wkoll f'pajjiżi Ewropej fejn is-sena li għaddiet Marija ntażlet mill-Ambaxxata Amerikana biex tieħu sehem f'konferenza internazzjonali ġewwa Vjenna dwar kif dan il-kulleġġ jista' jkun ta' mudell għal paċi f'pajjiżi oħra fejn hemm reliġjonijiet u kulturi differenti u kif dawn jistgħu jaħdmu jitfit għal ġid tal-umanità. Kemm ilha wafqa l-iskola Marija kellha bosta żjarat minn kapijiet u ambaxxaturi barranin, kif ukoll mill-mara tal-eks mexxej Yasser Arafat.
Jiena nixtieq nara wkoll fejn hemm żviluppi oħrajn għaddejn fuq qasma differenti fejn jidħol is-settur edukattiv pereżempju għax jiena dak interessani ħafna. Huwa l-baby tiegħek. U nibqa' fih. U hemmhekk jiena nafas ħafna ħanejlek il-għala. Għax jiena meta nħares lejn pajjiżi nordiċi, pajjiżi li daw qegħdin il-fuq huma qegħdin fl-ewwel postijiet tal-Unjoni. Imma din hija Nsamu l-edukazzjoni, bat fuq l-edukazzjoni punt tajjeb, ġifieri jinteressa ħafna nies li tiseguna. Taf daqsi illi l-Unjoni Ewropea m'għandix xi regolazzjoni b'saħħet, regolamentazzjoni b'saħħetha fejn tidħol. Jiena mhux qiegħda ngħid fuq regolamentazzjoni. Jiena qiegħda nara, isma' jekk pajjiżi oħrajn irnexxew. Huwa tajjeb illi aħna naraw x'policies qegħdin jaddottaw daw. U għaliex qegħdin jirnexxew. Ma dik l-opinjoni tiegħek hija kwistjoni ta' Unjoni Ewropea jew hija kwistjoni ta' gvern lokali? Hija kwistjoni ta' pajjiżi oħrajn li qegħdin fih dan l-Unjoni Ewropea. Għaliex daw wara kollox l-Unjoni Ewropea hemm ukoll tgħidlek ukoll. Isma' li pajjiż irid jgħin il-ieħor. Di qiegħda wkoll fl-Unjoni Ewropea u daw insertaw ukoll pajjiżi illi qegħdin fl-Unjoni Ewropea biex fiha ħażin illi la darba qiegħda hemmhekk jiena immur u nara isma' pajjiżi oħrajn kif huma mexxin u jiena anki forsi għajnuna minn dawn il-pajjiżi. Għax wara kollox jiena dejjem nemmen illi aħna qegħdin nagħmlu ħilitna u qegħdin nagħtu lajnuna tagħna minkejja ċokon li għandna, ħan nippretendi li pajjiżi oħrajn jekk għandna bżonn lajnuna sejtu inna wkoll. Taħseb li u jiena, sorry Charlon, jiena ħaġa ngħid illi ħaġa li hija tajba, jiena dejjem hekk kont, jiena ħaġa li hija tajba u nistgħu napplikawha, m'għandniex għalfejn nagħtuha darna. Bħalissa 8:15 ta' filgħodu qegħdin nistennew lil Marija tasal ix-xogħol. Marija hija headmistress propju ġa din l-iskola, Marja Malbatul, li hija skola l-istudenti Musulmani. Ilha snin taħdem hawn u qalba marbuta ma' din l-iskola, iżda l-aktar mal-istudenti u mal-allima. Bonġu Marija. Bonġu Abigail, bonġu. Erġajna tħallna wara il-vaganzi tal-għajt issa. Allura bħalissa għandna tfal qegħdin kollha ġewwa biex jibdew il-lezzjonijiet. Strix bħala headmistress? Jiena disciplina toġobni, għaliex jekk aħna ma nurux disciplina ma' tfal, allura nkunu qegħdin nitilfu ħafna mis-sustanza tagħna. Dan huwa l-isem tal-iskola Marja Malbatul li tfisser għal Verġni Marija. Għaliex il-Madonna għalina fir-reliġjon nisranija tagħna għandha post importanti ħafna anki fir-reliġjon Musulmana. Din l-iskola hija skola multikulturali għaw razzas differenti u anki reliġjonijiet differenti. Allura rridu jażlu xi ħaġa li taqadna tnejn flimkien. Jiena Marija ili narafha minn 12 sena mundu waqafna skola ta' Marjam il-Batul u kellha sehm kbir fit-twaqqif ta' din iskola u fi żmienha skola di kibret u leħqet il-għanijiet tagħha u l-komunità Musulmana hija grata liha bil-kbir. Bħala għallima hawnhekk il-biċċa kbira huma għallima Maltin, huma għallima li huma nsara wkoll, biss fejn tidħol ir-reliġjon u l-lingwa sintendi dawn ikunu ħafna minnhom ikunu Arab u barra minn hekk ikunu ntisi wkoll fis-suġġett. Hawnhekk għandna l-Missantida li hija teacher tal-Kindergarten 2. L-ikbar ħaġa li attrajt jiena xi ħadd jagħmel huwa dal-proġett li qed tara bajnejk inti din l-iskola. Marija milli esperjenza tiegħi magħha hija mara serja ħafna, mara tikkummitti ruħha għal dak li tidħol għalih. Marija mara sewwa ħafna, mara ta' karattru sod, ġifieri. Taftit ċajta, pero fej il-ħin ta' serjetà. Mara li importaha ħafna l-ġid komuni u l-interess komuni ta' s-soċjetà. Tkun ta' fej qiegħda maħanti, jekk inti għandek fej tirranka tgħidlek pereżempju jekk inti qed tagħmel xogħol sewwa tgħidlek ukoll, dejjem tkun taf inti fej qiegħda. Fil-qrib ta' Marija u mal-allima, iżda forsi l-aktar l-istudenti li huma l-qofol ta' din l-istituzzjoni, bħal kull istituzzjoni oħra edukattiva.
Marija hija lider tajba ħafna, mara ġenwina u tipprova tgħinek u l-iskola titmexxa bis-saħħa tagħha. Ma l-istudenti qiegħda qalba ħafna anki kollhom bżonn xi ħaġa jew hekk dejjem lesta biex tgħinhom u anke aħna barra li taf tmexxi l-iskola u hija professjonali ħafna, anki kollhom xi problema tagħna personali u anki tal-iskola tgħinha ħafna.